30 ta' Ottubru Beatu Dominku Collins, fra Ġiżwita u Martri, għex bejn l-1566 u l-1602. Twieled minn familja Kattolika f'Cork l-Irlanda, kemm missieru u wara ħuh kienu is-sindku tal-belt, aktarx attenda l-iskola tal-Ġiżwiti. Fis-sena 1583 salpa lejn Franza. Hemmhekk daħal fl-Armata Kattolika tad-Duka Mercosur u biż-żmien sar gvernatur militari. Biż-żmien ġie trasferit għal Spanja. Fl-1598 iltaqa' ma' Ġiżwita Irlandiż li ġie biex iqarar lis-suldati fir-Randan. Dominku urih ix-xewqa li jidħol Ġiżwita. Ma tantx għamillu kuraġġ minħabba l-livell ta' studju, imma Domink wieġeb li għalih kien biżżejjed li jidħol bħala fra. Baqa' jirsisti għaliex għall-ewwel il-Ġiżwiti ma ridux jaċċettawh. Fl-aħħar beda n-novizzjat f'Santiago de Compostela. Faqqat il-pesta u fra Collins wara qlubija kbira dar mal-vittmi morda u moribondi. Fl-1601 reġa' lura l-Irlanda flimkien ma' Ġiżwita ieħor biex jagħti l-għajnuna lis-suldati waqt il-gwerra mal-Ingliżi. Sab ruħu assedjat flimkien ma' 143 soldat f'Kastell Żgħir għal diversi xhur. Hawn reġa' mill-ġdid wara kuraġġ kbir idur mal-feruti u dawk moribondi, saħansitra ipprova jagħti lilu nnifsu bħala ostaġġ sabiex jieqaf il-ġlied, imma kien kollu għal xejn. Fl-aħħar żammewh priġunier flimkien ma' 2 oħra u l-oħrajn inqatlu kollha. Kien interrogat f'Cork, sofra terturi li ma bħalhom biex jippruvaw jibdlulu femtu u jipperswaduh isir protestant. Saħansitra anki membri mill-familja tiegħu qalulu jagħmilha ta' birruħu dar biex jeħles il-martirju, imma Dominku baqa' ma ċediex. Fil-31 ta' Ottubru tas-sena 1602 libes il-libsa ta' Ġiżwita għaddewh mit-toroq ta' beltu għal post tal-eżekuzzjoni. Tkellem bil-ħeġġa mal-folla l-Irlandiż, l-Ingliż u l-Ispanjol. Għalilhom li kien ferħan li kien reġa' lura l-Irlanda biex jiddefendi l-Knisja Kattolika u ġie malla quddiem folla emozzjonata għall-aħħar. Bil-lejl xi Kattoliċi tal-belt ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh post sigriet. Mal-ewwel beda jissejjaħ venerabbli u l-fama tiegħu inxterdet mal-Irlanda u l-Ewropa. Ħafna mirakli ġew attribwiti bl-interċessjoni tiegħu. Il-Papa Ġwanni Pawlu II ibbeatifikah fis-sena 1992 huwa wieħed mill-aktar beati popolari fl-Irlanda. Il-Beatu Dominku Collins huwa mfakkar l-aktar għal mod kif żamm sod u kostanti fil-fidi tiegħu sal-aħħar. Għalkemm il-libertà u l-avvanz ġew imqiegħda qudiemu u għażel li joqgħod għas-salib bla xejn ma qies l-għajb tiegħu. Kienet fidi soda tas-sew dik tiegħu, mhux biss imma l-fidi tiegħu kienet kawża ta' ferħ kbir f'qalbu li spikka fil-ħin tal-martirju. It-tbissima tiegħu waqt dawk il-mumenti tal-aħħar impressjonat mhux ftit lil min kien preżenti. Kien għalhekk li wieħed mix-xhieda stqar li dik kienet bissima li hu kien ikollu fuq fommu li kieku kien sejjer għal xi jikla tajba u mhux għal qatla. Dominku Collins min-naħa tiegħu stqar li kien lest li jieħu l-martirju għal ħafna drabi oħra, dejjem bl-istess attitudni. Imma minn fejn ġietu din il-fidi tal-azzar? U aħna kif nistgħu nikbru fil-fidi f'qajra tagħna? Il-fidi hija bħal pjanta li rridu neħdu ħsiebha. Iħawwilha Alla fil-magħmudija, ikabbruha dawk ta' madwarna bit-tagħlim u l-eżempju tagħhom. Imma meta nsiru adulti huwa aħna li rridu nkomplu nsaqquha bit-talb u l-qari tal-kelma t'Alla. Inneħħula l-ħaxix ħażin li jikber magħha
billi nqaċtu minn ħajjitna id-drawwiet ħsiena. Natuha il-fertilizzant bl-emejjel tajba li nagħmlu u nesponuha għall-ilma, l-arja u d-dawl permezz ta' sagramenti tal-qrar u tqarbin. Bniedem ta' fidi xi kultant iġib ruħu b'mod li kważi lanqas jitwemmen. Ix-xhieda skantaw b'Dominku Collins għax kien bħal donnu frisk bħal ħassa riesaq biex jieħu l-martirju. Dan minħabba il-fiduċja tiegħu falla, fiduċja bħal ta' tfal ċkejknin li jiddependu għal kollox fuq il-ġenituri tagħhom jew fuq min jieħu ħsiebhom. Infatti, jekk infittxu fl-iskrittura kollha ma nsibux passaġġ wieħed li hu wieħed fejn Alla jgħidilna jew jikkmandana biex ninkwetaw. Anzi, Kristu nnifsu jtenni bħerqa kbira il-kelma tinkwetawx f'Mattew kapitlu 6 vers 25. It-tfal żgħar jinkwetaw bħal kbar le tassew. Mela wara li nkunu qed nagħmlu ħilitna kollha sa fejn jiddependi minna li nagħmlu, għaliex għandna nibqgħu ninkwetaw? L-inkwiet u imxebbaħ ma' min qed juża rocking chair qed jiċċaqlaq imma mhux se jwasslek għal imkien, iħallik fl-istess post, taħli l-enerġija mentali għal xejn u bla ma jirnexxielek tbiddel xejn. Ibiss l-azzjoni kollha mħabba ta' Alla li tista' tagħtik raġuni biex tibqa' titbissem. Ma' Alla dejjem se noħorġu rebbieħa, mod speċjali la nkunu insaltnu miegħu fil-glorja. Għalhekk din it-tip ta' tbissima tiġi naturali bla ma jkollok bżonn tagħmel sforz fuqek innifsek minn barra. Jekk inti tkun mimli jew mimlija bit-tjubija ta' Alla minn ġewwa, allura ħadd qatt ma jista' joħodlok din id-tbissima minn fuq wiċċek. U int, kemm qed tkabbar il-fidi tiegħek? Kif qed tkabbara? Kemm tagħmel ħiltek biex tirbaħ l-inkwiet bil-fiduċja f'Alla? Min jagħmilha miegħek jista' jgħid li d-tbissima fuq fommok tixed il-fidi u l-fiduċja li għandek f'Alla, irrelevanti iċ-ċirkustanzi li tkun għaddej jew għaddejja minnhom? Talba. O Alla ta' dejjem tista' kollox, intajtna eżempju ta' kuraġġ meraviljuż fil-martri tiegħek il-Beatu Dominku Collins u sħabu. Għal-ferħ li ġie mqiegħed qudiemhom huma sofrew is-salib bla xejn ma qisu l-għajb tiegħu. Atina permezz tat-talb tagħhom li fil-waqt li nibqgħu fidili lejn il-kmandamenti tiegħek, aħna wkoll inkunu nistgħu nġibu l-għaqda u l-paċi kull fejn inkunu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.